الزو. L-ewwel aqra l-ħsejjes imbagħad għajt il-kelma sħiħa. Fl-aħħar tisma' ir-risposta t-tajba mingħand l-alliema. Ors. Reed. Keen. Yin. Min. Kem. Saif. Post. Tank. Ftit. Issa se taqra l-kelma f-sillabi u wara tgħidha sħiħa. Fl-aħħar ser tisma' r-risposta mingħand l-alliema. Imma. Orca. Lura. Alu. Vera. Oħra. Irid. Imur. Ruma. Città. Ara. Wara. Alu.